Jiena Gianni U jiena Kej. u llum ħanamlu Vokali! Mela tfal, hemm 6 vokali b'kollox il-A, il-E, il-I, il-O, il-U, u tinsewx il-IE flimkien. Ejja ħanarġaw tfal. Il-A, il-E, il-I, il-O, u l-U, u kulħadd tinsewx il-IE flimkien. Mela tfal, issa għandna attività li fiha ħanaraw xi kliem u nagħmlu ċirku ma' dawk li huma l-vokali. Tajjeb? Lesti? Tlana. L-ewwel kelma hija Anġlu. A, N, Ġ, L, u U. Anġlu. Issa tfal, li huma il-vokali fil-kelma Anġlu? Bravi ħafna, il-A u l-U. Anġlu. Issa tfal, il-kelma li miss hija elmu. E, L, M, u U. Elmu. Li huma il-vokali fil-elmu? Bravi, il-E u l-U. Elmu. Li huma il-vokali ġo il-kelma ilma? Bravi, il-I u l-A. Ilma. Il-kelma li miss huwa ors. Pali mela kien. Iva Gianni. O, R, S, ors. Issa tfal. Li huma il-vokali ġo il-kelma ors? Bravi, il-O. L-aħħar kelma li għandna hija bib. B, il-IE u l-B. Bib. X'taħsbu issa li hemm il-vokali ġo bib? Bravi ħafna. Il-I, E flimkien. Mela tfal, għalikom għandna attività. Tistgħu tniżluha mill-links hawn isfel li fiha ħadd ippratikaw il-vokali. Ħadtu gost tfal. Anka jien ħadd ħafna gost illum. Proset kej, kemm tgħallimna. Tfal, tinsewx tagħmlulna like u għamlulna subscribe għaw taħt jekk ħadtu gost. Sa dan it-tant, narakom għal-programm li jmiss. Ciao tfal.